Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Jien Sister Teresa nsellimlek u nilqek għal programm ieħor. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tallimna l-paċi miegħek insejħu it-Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Aziz semjan inġabru ħanajdu fl-imkien din it-talba sabiħa. Alla ta' mħabba bla qies, intu qed tissaltna tiegħek li ċkejknin u lumli. Enna nimxu fi triq tal-fiduċa li se tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Sabiex, bit-talb tagħha aħna naslu biex narfu l-glorja tiegħek għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Ekku eżis semmija inkomplu dawn il-programm bil-ġimiel li qed tallimna Santa Teresa tal-Bambin Ġesu. Jiena sa nitkellem hekk inħoss li din il-qaddisa qed tagħmel ħafna ġid. Hekk kienet qed tkellimna din f'kapitlu 4. Kelmitna fuq il-qari li kienet tħobb taqra, kemm għallima dan il-qari u tajjeb li aħna wkoll ekku jekk ma nifilħux naqraw aħna nġallnu min jaqralna ktejjeb fuq il-qaddisin jgħinuna ħafna. Semmitilna l-ewwel tqarbina l-ħeġġa li biha ippreparat il-qalb tagħha, il-ħeġġa li tkompli tirċevih. U sa tkompli tkellimna ekku fuq din l-ewwel tqarbina anki se semmilna il-Grisma tal-Isqof. Ekku ħatajdilna wkoll dwar xi marda ta' skrupli li qabditha batit ħafna din il-qaddisa. Ta' 24 sena mietet imma għaddiet minn kollox. Imma jien meraviljani meta konna qegħdin nitkellmu l-aħħar darba meta qaltilna l-għada ta' tqarbina tiegħi il-kliem ta' Mari reġgħu ġew f'moħħi. X'kienu l-kliem ta' Mari? Qaltilha Mari kienu qegħdin jitkellmu fuq qudbatija. U għattajdina Teresina, għalt li jiena aktarx li ma konċ sejna ngħaddi minn din it-triq. Imma li Alla kien sejjer iġurni dejjimu bħal tifla żgħira. Però ma kienx hekk. Teresina qed tgħidilna li l-għada ta' tqarbina bdiet toqgħod taħseb fuq il-kliem li qaltilha Mari. Ħassejt titnissel f'qalbi. Għandna din ix-xewqa aħna simgħuha ta' titnissel f'qalbi xewqa kbira għad-tbatija u fl-istess ħin fil-ġewwini tiegħi ħassejtni żgura li Ġesu kien refali qatt kbir ta' slaleb, mhux salib wieħed, qatt kbir ta' slaleb. Ħassejtni mfawra bil-faraġġ li kull darba kien kbir. Ġifieri iktar ma kien kbir dak li kellha tbati, iktar kienet tħossha titfarraġ. Illi nqisu bħala waħda mill-akbar grazzja ta' ħajti. Id-batija simgħuha ta' saret il-għaxqa tiegħi. Kellha l-ħlewwiet fiha li kaxkruni lejha. Bla ma fimthom sewwa. Sa dak iż-żmien kont sofrejt bla ma ħabbejt id-batija qalet. Imma minn dakinhar ħassejt imħabba vera għad-batija. Ħassejt ukoll ix-xewqa li nħobb lill-Alla li ma nsib ebda għena li fih. Li tagħna hija kollha fih. Santa Teresina, ħeġġiġna b'dil-imħabba tiegħek. Ta' sikwiet
Waqt li kont nersaq nitqarben, kont intenni l-kliem tal-imitazzjoni, dan huwa ktieb sabiħ l-imitazzjoni ta' Kristu, li kien fih dan il-kliem. O Ġesu, ħlewwa li ma tistax titfisser, biddilli, simgħuha, biddilli f'imrar il-faraġġ kollu tal-art. Din it-talba kienet toħroġ minn fommi bla sforz ta' xejn, bla ma kont imġela, kien jidilli li ma kontx intennija bir-rieda tiegħi imma bħal tifla żgħira li kienet ittenni l-kliem li xi ħadd li tħobb kien ikun inebba ħabih. Aktar il-qoddim Aziza madra tiegħi tiżewġ qed tikteb l-istorja tagħha ġiet imġala minn oħta Pauline ftit qabel ma mietet, ftit qabel ma mietet. Aziza madra tiegħi, ngħidlek kif Ġesu temm xewqti u kif waħdu kien li dejjem il-ħlewwa tiegħi li ma tistax titfisser. Li kieku kelli nitkellem fuq dan issa hawn, kien ikun jeħtieġ li nitħaddet qabel il-waqt minn ħajti bħala żagħżugħa, mela qatt għandi ħafna rqaqat xi ngħidlek dwar ħajti fit-tfulija. Għax din tiżewġ kienet kif għamlet l-ewwel tqarbina qed titkellem fuq dak li kien ġrala għax issa waqt li qed tirrakkonta kienet ġa kbira u kbira 22-23. U hawnhekk kienet ta' xi 11-il sena. Ftit żmien wara l-ewwel tqarbina tiegħi. Dħalt fir-tir mill-ġdid bitħejjija għall-griżma tal-isqof. Ħejjejt ruħi tajjeb ħafna biex nilqa' fija żjara tal-Ispirtu Santu u ma fehmx għaliex ma jagħtux ħsieb sewwa biex jirċievu dan is-sagrament tal-imħabba. Is-soltu jsir irtir ta' jum wieħed qabel il-griżma tal-isqof qed tikteb, iżda Monsinjur Isqof ma setax jiġi fil-jum miftiem, għalhekk kelli l-farax li nibqa' miġbura fi-skiet għal-jumejn sabiex tgħaddilna ftit tal-ħin il-għalliema tagħna ħadetna sa Mount Cassin li kienet biċċa art proprjetà ta' dawn il-Benedettini fejn kienet qiegħda tipprepara ruħha għall-griżma li kienet tinferex mill-għolja sal-wied li kien jinsab il-hemm mill-ġonna fejn kienet qiegħda. ħadithom naqra sew mhux veru u qalet hemm ġbart sa ma mlejt idejja b'xi margariti kbar għall-festa tal-ġisem il-mulej. Kemm kienet ħinja ruħi bħala post li kont qiegħda nistenna bil-ferħ l-inżul tal-Ispirtu Santu. Fraħ tal-ħsieb li dal-waqt kont sejra nsir nisranija perfetta u fuq kollox għal ħsieb li għal dejjem kien se jkolli fuq ġbini. Issa lib misterjuż li l-isqof kien sejjer jagħmel huwa u jagħtini dan is-sagrament. Fl-aħħar il-waqt mistenni wasal u jien ma ħassejtx xi riħ qawwi fil-waqt tal-inżul tal-Ispirtu Santu imma aktarx dik iż-żiffa ħelwa li sema l-ħoss tagħha fuq il-muntanja Ħoreb il-profeta Elija. F'dak il-jum ingħatat l-qawwa biex imbagħti għax ftit wara kien wasal biex jibda l-martirju ta' ruħi. Kienet iċkejken Aziza tiegħi Leon, uħta li għamlita ta' parrina u ħassita hekk imqanqla li ma setgħetx iżżomm id-dmuዕ matul il-ħin kollu taċ-ċerimonja. Miegħi resqet tqarbin imqaddes għax f'dak il-jum sabiħ kelli lena mill-ġdid li ninaqat ma' Ġesu. Wara dawn il-festi ħelwin u li ma jintesewx ħajti reġgħet daħlet fir-ritmu tas-soltu, jiġifieri mill-ġdid kelli nerġa' nibda l-ħajja fil-kulleġġ li kien itli ta' niketa kbir. Fil-waqt tal-ewwel tqarbina tiegħi ħabbejt din il-ħajja ma' tfal oħra tal-età tiegħi. Kollha mimlija brieda tajba, billi bħali kienu tal-fema li jitħarġu bis-serjetà fil-virtù. Missa kelli nerġa' niltaqa' u ngħix ma' studenti bil-wisq diversi, moħħhom imtajjar u li ma jridux iħarsu l-ordnijiet li jingħatawlhom u dan kien ineħħili kull ferħ. Kelli karattru ferriħi imma ma kontx naf nintefa' fil-lob ta' tfal tal-età tiegħi għax dina kienet jisqarru anke l-għalliema tal-kulleġġ li terris
ma kienx tħobb tieħu sem fil-logħob ta' ħafna ġiri u storbju. Tgħidilna ta' sikwiet fil-ħin tar-rikreazzjoni kont nintasab ma' xi siġra u minn hemm nistudjahom f'daqqa ta' għajn il dawk l-isħaba l-oħra. Waqt li nintelaq fi ħsibijiet serji u profondi. Kont ifviddajt logħba li kienet toġobni u din kienet li nitfen li msejkna safar żgħar li konna nsibu mejta fuq is-siġar. Ħafna mill-istudenti sħabi ridu jgħinuni hekk li ċ-ċimiterju tagħna sar sabiħ ħafna. Imħawwel b'siġar u fjuri. Kollox skont il-qies ta' ċkejknin tagħna mimlija rix. Kont inħobb ukoll ngħid lil sħabi xi stejjer li kont nibni jiena skont ma kienu jiġu f'moħħi. U dawn kienu jduru miegħi kollhom ħerqana biex jisimgħuni. Xi drabi xi studenti akbar fl-età kienu jitħalltu mal-folla tas-semmija tiegħi. L-istess storja kien iddum sejra ħafna jiem għax kont inħobb inħawwara dejjem aktar u aktar skont ma kont nara li kien ikun l-effett li kienet tħalli f'moħħhom. Kif kien jidher biċ-ċar fuq wiċċ sabi, iżda l-allima tiegħi ma waqfitni u ma ħallitniex nissokta nagħmilha ta' oratur. Għax ridet tarana nilagħbu u niġru u mhux noqogħdu nitħattu. Kont inżomm f'moħħi bil-ħeffa it-tifsira tal-ħwejjeġ li kont nitgħallem. Iżda kont insiba bitqila biex nitgħallem xi ħaġa kelma b'kelma. Għalhekk matul is-sena ta' qabel l-ewwel tqarrbina tiegħi tlabt il-permess biex noqgħod nitgħallem il-katekiżmu fil-ħin tar-rikreazzjoni u l-isforzi tiegħi kisbu l-kuruna tar-rebħa għax dejjem kont niġi l-ewwel. Jekk xi darba kont nitlef posti minħabba kelma waħda li kont ninsa, id-dwejjaq tiegħi kienu jidhru fid-dmuħ mor li Reverendo Domin ma kienx jaf kif iwaqqaf u kien ħini bosta bija mhux meta kont noqgħod nibki imma u kien isejjaħli id-duttur iż-żgħir tiegħu minħabba l-isem li kelli ta' Teris. Darba l-istudenta li kien imissa warajja ma kienx taf il-mistoqsija tal-katekiżmu li kellha tagħmel lil seħbitha għax kienu jitgħallmu bl-amment isaqsu u jirrispondu kienu jitgħallmu reliġjoni. Ir-reverendu wara li għal xejn dar l-istudenti kollha reġa' wasal fuqi u qal li rrid jara jekk kienx jisħoq li tassew l-ewwel post li kelli. Fl-umiltà profonda tiegħi ma kontx nistenna ħlif dan. Qomt minn posti barja żgura u għedt dak li ġejt mistoqsija mingħajr ma għamilt ebda żball b'istaġib ta' kulħadd. Wara l-ewwel tqarrbina tiegħi idżelu għall-katekiżmu is-sokta sejjer sal-ħruġ tiegħi mill-kulleġġ. Fl-istudji tiegħi kont immur tajjeb ħafna, kont kważi dejjem l-ewwel waħda u kont immur l-aħjar fl-istorja u l-komponiment.
Il-għalliema kollha tiegħi kienu jqisuni bħala studenta intelligenti ħafna. Issa ma kienx l-istess ħaġa fid-dar ta' Ziju fejn kienu jadduni b'injoranta ċkejkna twajba u ħelwa, monija b'ġudizzju tajjeb, imma bla ħila u bla grazzja ta' xejn. Ma nistaġibx b'din il-fema dwari li kellhom it-tzijiet tiegħi u li bla dubju għad għandhom issa wkoll, għax ma kont nitkellem kważi qatt minħabba li kont nibqa' lura ħafna. Meta kont nikteb xi ħaġa, il-kitba tiegħi tal-qattur stajt għax forsi ma kienx kitba sabiħa u l-ortografija li ma kienet xejn inqas minn xi ħaġa tiegħi ma kinux magħmula biex jiġbdu lil dak li jkun tajti. Fix-xogħlijiet żgħar tal-ħajata u r-rakmu u oħrajn kont immur tajjeb. Dan huwa minnu skont il-fema tal-għalliema. Imma l-mod goff u bla grazzja li bih kont inżomm ix-xogħol tiegħi kien juri kemm kienet sewwa l-fema xejn sabiħa li kellhom dwar it-tzijiet. Jiena nħares lejn dan bħala grazzja. Alla għax rid li qalbi tkun biss għalih. Simgħu dan. Kien diġà wieġeb it-talba tiegħi billi biddilli f'imrar il-faraġ kollu tal-art. Tfara kun it-talbu hekk mulej biddilli f'imrar il-faraġ kollu tal-art. Dan kont neħtieġu aktar u aktar għax żgur li jien ma kontx nibqa' bla ma nitkabbar quddiem it-tifħir. Ta' sikwiet kienu jfaħru quddiem l-intelligenza tal-oħrajn iżda qatt ma kienu jgħidu xejn fuq tiegħi. Minħabba f'hekk wasalt biex naħseb li ma kellix u aċċettajt li narani nieqsa minnha din l-intelligenza. Qalbi li kienet tħoss u tħobb hekk malajr żgur li kienet tingħata bil-ħeffa li kieku setet issib għal poħra li kien ikollha l-ħila tifhimha. Fittix li nagħmel ħbieb ma' tfal żgħar tal-età tiegħi. L-aktar ma' tnejn ħabbejthom u huma min-naħa tagħhom ħabbewni daqskemm kellhom ħila ma jaħassra. Kemm hija magħluqa u kapriċċjuża l-qalb tal-ħlejja. Malajr rajt li mħabbti ma kinitx mifhuma. Waħda minn ħbiebi kellha tmur id-dar fil-familja tagħha u reġgħet lura xi xahar wara. Sakemm damet nieqsa jibqgħet naħseb fuqha waqt li għod żejt xurkett żgħir li kienet tgħadni. Meta rġajt rajt lil din is-sieħba tiegħi, il-għena tiegħi kien kbir. Ma jaħassra, ma ksibx ħlief ħarsa birda. Imħabbti ma kienx mifhuma. Dan ħassejtu. U ma tallabx għall-ħbiberija li ma ġietx milquha. Iżda Alla l-imbierek lili tani qalb li hija hekk fidila illi la darba tkun laħqet ħabbet bis-safa tibqa' tħobb dejjem. Għalhekk bqajt nitlob għal din is-sieħba tiegħi u għadni nħobbha. Meta rajt il-ċelin tħobb lil waħda mill-għalliema tagħna, rid nagħmel bħalha. Iżda billi ma kontx naf kif nikseb il-għoġba ħelwa tal-ħlejja ma wasalt imkien. U jitgħid, ignoranza xxurtjata, milli ma ħażen kbir ħlistni. Kif nista' nrod ħajr lil Ġesu talli jagħmel li ma insib xejn ħlief imrar fil-ħbiberiji tal-art. B'qalb bħal din tiegħi kitbet kont inħalli lil nifsi ninġibed u lil ġwen ħajja jinqatgħu barra. U mbagħad kif kont nagħmel biex inkun nista' intir u mmur nistrieħ. Qalb li tkun mitluqa għall-imħabba tal-għalejja, kif tkun tista' tingħaqad b'mod intimu ma' Alla. Inħoss li dan ma jistax ikun. Bla qatt ma xrobt mit-tazza mimlija velenu tal-imħabba mħeġġa lejn ħlejja, inħoss li ma nistax inkun imqarqa. Rajt ħafna rwieħ miġbudin minn dan id-dawl fals, itiru bħal frifet imsejkna u jaħarqu ġwen ħajhom biex imbagħad jerġgħu lura lejn id-dawl veru u ħelu tal-imħabba li jagħtihom ġwiena ġodda aktar ileqqu u weħfef sabiex ikunu jistgħu jtiru lejn Ġesu li huwa n-nar divin li jaqbad bla ma
jeqret, inħossa din imħabti bimħabba taħsib minn qabel li ma tistax titfisser. Tajt kompli tikteb, Ġesu kien jafni b'dajfa wies biex iħallini miftuħa għat-tentazzjoni, forsi jien kont inħalli li l-nifsi ninħara għal kollox mid-dawl qarriqi li kieku rajtu jlellex quddiem għajnejja. Iżda ma kienx hekk għalija. Hemm fejn l-erwieħ qawwija sabu lena tagħhom u ċaħdu minnu biex jibqgħu fidili. Jien ma sibx li fniket biss. Mela ma għandi ebda mertu meta ma ntlaqx fl-imħabba tal-bnedmin, għax kont miżmuma ħilsa minna bis-saħħa tal-ħnina kbira ta' Alla. Naraf li mingħajru stajt naqa' fil-baxx daq Santa Maddalena u l-kliem profond ta' Sidna Ġesu lil xmu. Inissel ħlewwa kbira f'ruħi, naf li min jinħafirlu ftit iħobb. Imma naf ukoll li Ġesu lili ħafilli aktar milli ħafer lil Santa Maddalena għax ħafilli minn qabel billi ma ħallinix naqa'. Kemm nixtieq inkun nista' nfisser dak li nħoss. Ara dan li ġej huwa eżempju li juri xi ftit il-ħsieb tiegħi. U satina eżempju ħanejdu li benta wieħed tabib ta' ħila jiltaqa' fiq triqtu ma' ġebla li jitfixkel fiha. Jaqa' u jikser xi membru ta' ġismu, missieru jiġi jiġrih debla dewmien, jerfgħu b'imħabba idewwilu l-ġrieħi waqt li juża dak kollu li tagħtih il-professjoni tiegħu u malajr it-tifel imfejja għal kollox jurih kemm se jibqa' jafulu. Bla dubju, nal-liben għandu elf raġun li jħobb lill-missieru. Imma se nieħdu tixbija oħra. Il-missier li jkun jaf li jibnu fit-triqtu jkun se jsib ġebla jaġġel biex jasal qablu u jneħħilu min-nofs bla ma jara ħadd. Huwa żgur li dan liben minn qabel dejjem fil-ħsieb kollu ħlewwa ta' mħabba tal-missier iżda bla ma jaf milli ma tfixkil kien ħelsu. Mhux sejjer jurih li jibqa' jafulu kif għamel it-tifel ieħor u jħobbu inqas milli kieku kien ġie mfejjaq minnu. Iżda li kieku kellu jsir jaf bil-periklu li ħelsu minnu mhux se jirħobb lill-missieru aktar dan. Sewwa, issa jien qed tgħid Tereżina, jien dan liben dejjem fil-ħsieb kollu mħabba minn qabel ta' missier li ma bagħatx il-kelma tiegħu biex jifdi lill-ġusti iżda lill-midinbi. U jrid ninħobbu għax ħafilli. Mhux ħafna, imma kollox ħafilli. Ma qatx jistenna li jiena nħobbu ħafna bħal Santa Maddalena, iżda uriet li jiena nkun naf li lili ħabni bimħabba ta' ħsieb minn qabel li ma jistax jitfisser sabiex issa nkun nista' nħobbu sal-ġenna. X'deqgħet tgħid kieku ma ipproteġix il-mulej kienet tagħmel bħal Maddalena, imma billi taf li Alla proteġija saret tħobbu l-mħabba tal-ġen. Smajthom jgħidu li ma tiltaqax ma' ruħ safja li tħobb bil-qawwa aktar minn dik niedma. U jiena ngħid kemm nixtieq ingiddeb dan il-kliem. Mhux vera ssir taf, issir tħobb l-Alla qed tgħidilna meta inti taf li ħafillek ħafna. Issir taf tħobbu wkoll meta tkun taf ukoll li dan Alla fl-imħabba kbira tiegħu ipprova jipproteġik għax inti jekk ma taqax f'ċertu dnubiet kif jaqgħu ħafna madwarna mhuwiex bil-ħila la tiegħi u lanqas tiegħek, imma huwa biss bil-ħila ta' Alla li qed iżomm idejh fuqek. Bat hemm ħafna li anke meta Alla jipprova jżemm idejh fuqhom ma jisimgħux u jaqgħu għal dan ħażen. Ekku, għax Alla huwa fil-ħnina tiegħu għalinna ħallina liberi. Irrid li aħna nkunu liberi u nagħmlu dak nużaw il-libertà kif irridu.
u din Tereżina. Aħna rridu nfaħru, nirringrazzjaw l-Alla flimkien ma' din il-qaddisa kbira li qed tittina dan it-talim kollu. Tajt lil mulej Marja Fejta Sal-Iżjed meta tajt il-mulej tajlu għamel li il-ħlewiet u l-faraġ kollu tad-dinja jinbidel f'imrara lija. Elk ma nitalmu xejn nitalmu din illum kunu tallimna ħafna. Jekk almenu aħna mhux nixtiequ id-batija imma dik it-batija li għandna naċċettawha u nifirħu li tkun qiegħda fuqna għaliex għax dik sa salva lilna u sa ngħinu lil mulej isalva ħafna ermin oħra. Illum nifqu għawez is-semmija. Jien nixtieq minn qalbi insellem u nirringrazzjak li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses,